Dan huwa gvern li dak li qal fil-kampanja elettorali li se jaħdem ma' kulħadd lest li jwettqu. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista ma' Manuel Mikallef fuq One Radio. Tenna li fil-bidu tal-kariga bħala Prim Ministru u anka qabel kien hemm il-memnux li kien se jagħmel bidliet drastiċi fih dan il-Partit Laburista u fil-mod kif jitmexxa il-pajjiż. Kien hemm immemmennix dak iż-żmien. U kien hemm min ukoll ġenwin. Meta bdejt iwettaq ċertu bidliet flimkien mat-tim tiegħi, niftakar sew kelli l-istess kritika illi hawn bħalissa. Iż-żmien tagħna parir u tani raġun ukoll. Il-Prim Ministru Muscat stqar li qed iwettaq terremot fl-istrutturi ta' tmexxija tal-pajjiż u mhux se jiddejjaq jiddefendi nomini bħal ta' Jason Mikallef bħala chairman tal-Valletta 2018 meta verament ikun jemmen fil-ħiliet tal-individwu. U kif jien moħan id-dejja qatt illi niddefendi nomini bħal ta' Jason Mikallef pereżempju, jien nemmen li ħajamel biċċa xogħol tajba ħafna. Bl-istess mod jien niddefendi n-nomini kollha l-oħra ta' min nemmen li ħajamel biċċa xogħol tajba. Bl-istess mod kompla Joseph Muscat mhux se jdejjaq jiddefendi n-nomina ta' Lubondi. Tenna li d-deċiżjonijiet li qed jieħu bħalissa se jaqdu in-nazzjon. U hawnhekk l-appell tiegħi lil persuni ġenwini laburisti li nifhimha r-rabja tagħhom. Dan li qegħdin nagħmlu hawnhekk ħajibdel il-pajjiż. Ħajkonna pajjiż bi strutturi fejn nistgħu naħdmu flimkien. Nistgħu ma naqblux, ma nistgħu nmexxu il-qudiem. L-inġustizzji jisiru xi ħaġa tal-passat. Wieħed mill-għanijiet tal-Fondazzjoni għall-Festi Nazzjonali il-ħelsien u l-indipendenza jibdew jiġu ċelebrati minn kulħadd u mhux skont il-partit politiku. Il-Prim Ministru b'konfidenza assigura li l-poplu Malti wawċi li jafx qed jagħmel. Nafx qed nagħmel illum kif kont nafx qed nagħmel 5 snin ilu.